Wara illi l-Partit Nazzjonalista talab biex tinfetaħ inkjesta indipendenti brabta man nuqqasijiet fih dan il-kulleġġ tal-imkast li waslu għall-allegat frodi tal-fuq minn 2.3 miljun euro bl-sex konsilliera u ex-manager fih dan l-imkast Francine Farrugia titressa l-qorti. Il-Ministru Clifton Grima iddeċida li hu azzjoni 3 jiem wara. Dan kif is-sibt wara nofsinhar tħabbar li se tkun qed jitwaqqaf bord ta' inkjesta indipendenti ta' tlat dwar l-inkjesti dwar l-istess każ ta' miżappropriazzjoni ta' fondi pubbliċi mill-imkast. Wara is-silenzju inizjali u l-unika reazzjoni li kellu l-Ministru għall-Edukazzjoni kien id-diżappunt bosta kienu dawk li staqsu kif tali aġir kien permess isir għal dawn is-snin mingħajr ħadd manduna fih dan l-istess kulleġġ. Partit Nazzjonalista fil-waqt li minnu fih kundanna dak kollu li kien qiegħed jinstema' fix-xhieda fil-qorti insista dwar il-bżonn ta' inkjesta indipendenti, partikolarment wara li għal darb'oħra kien imfakkar x'kien qal fir-rakkomandazzjoni tiegħu lura fl-2019 ċoe li kien hemm nuqqasijiet kbar fost oħrajn fis-sistema tal-payroll l-NAO. Fil-waqt li tul il-jum tas-sibt il-ġurnal Times of Malta rrapporta li ilu ma jsir awditjar estern fih dan l-imkassa mill-2023. Għalaqsant wara din il-pressjoni 3 jiem wara il-Ministeru għall-Edukazzjoni ddeċida li jisma' mill-Partit Nazzjonalista u jiċċaqlaq bl-imħallef emeritu Antonio Mizzin ħatar bħala ċermen tal-bord tal-inkjesta flimkien ma' żewġ membri oħrajn. Intqal kif l-inkjesta għandha tistabbilixxi l-fatti, l-proċessi, l-proċeduri u s-sistema tal-imkast relatati mal-payroll u tidentifika r-responsabiltajiet amministrattivi, ċivili u kriminali fejn ikun applikabbli fi kliem sempliċi min se jkun qed jerfa' responsabilità ta' dan in-nuqqas. Se tkun qed tivverifika wkoll kienx hemm relazzjoni bejn id-deċiżjonijiet jew l-azzjonijiet meħuda minn uffiċjali tal-imkast u l-każ ta' miżappropriazzjoni ta' fondi pubbliċi. L-inkjesta se tkun qed teżamina wkoll is-sistemi kurrenti tal-imkast u jekk jipprovdux sistemi awtomatiċi biex jidentifikaw attività suspettuża u ta' governanza tajba u finalment se tkun qed tressa ir-rakkomandazzjonijiet meħtieġa. Diversi kienu dawk li esprimew it-ħassib tagħhom għal fatt li tul dawn ix-xhur u snin ħadd manduna b'din l-allegata misappropriazzjoni ta' flus. Għaldaqstant din l-inkjesta mistennija tixħed aktar dawl fuq dan kollu kif effettivament mitlub mill-Partit Nazzjonalista stess.